ninsabu f-residenza tal-President Emeritus, Dr. Ugo Mifsud Bonniġi, l-lum għanna okkazjoni unika fejn nistantina l-esperienzi li għadda minnom kemm fl-44, kemm fil-69 u anka fl-1994, meta bħala Bormlis u kol kien President ta' Malta. Dr. Mifsud Bonniġi. Mela ħan nibdew fil-tas-sena 44. Eżatt. Jena kont għadni tifel sena 44 u konna għadna rifugġjati għawdex u għadin nipruvaw niġu lura Malta. Diddar fej għedin ma waqgħetx, però l-kamra tas-sodda kien sulundala saqaf. Allora qabel niġu għaw ridna illi nsewwu bil-war damage. Meta da allura kien is-sena 44 qed isir ix-xogħol moħħna għaw ġifieri tiġà. U għamlet qaħa kbira ma' Malta u għawdex kollha. Din l-idea illi l-vara u t-titular ta' Bormla li kienu marru rifuġjati bil-Kirkara bħal ma kien hawn ħafna nies minn Bormla li jislew il-Birgu li ħarġu minn hawn rifuġjati, issa jiġu lura. L-idea li anki l-Madonna kienet rifuġjata kienet laqtet l-immaġinazzjoni tal-Maltin u l-Abċin kollha. U missieri li kien minn Bormla u allura kellu devozzjoni speċjali u anki emozjonali għall-Bormla, ġifieri meta konna mmorru l-Knisja tal-Franġiskani ta' għawdex, ta' Puterija li jgħidula, u b'xi mod jew ieħor isemmu jew l-Kunċizzjoni, jew il-Madonna, jew il-Don Skotu, missieri kien jinfaq jibki. U kull dan kien jgħidulna waqfu għax il-predikatur se jistrombla, tajjeb. Imma da kien qabel. Meta mbagħad ġiet ġie l-avveniment, aħna konna għawdex, ma konniex. Imma ħbib ta' missieri fosthom wieħed li kien għamel il-prattika miegħu, l-avukat Ċerri dak iż-żmien wara Salim Ħallef, ġie u ġablu dar ritratt il-missieri. Tal-titular għaddej minn qudiem il-Knisja tal-Ħamrun. Ir-ritratt meħud. Ritratt rari u meħud dar ritratt. Mill-faċċata l-lum hemm il-każin tal-Lejber. Eżatt. Imma dak iż-żmien kien joqgħod fih. It-tsiju ħuh. Tajjeb, ġifieri da meħud minn qand ħu missieri. U tsiju kien qal il-ċensur Ċerri, mar ħar tratti u ġibu l-missieri, naturalment missieri kellu emozzjoni kbira meta tawulu dar it-tratt. Imma dejna nisimgħu wkoll ir-rakkont ix-xmara ta' nies minn Birkirkara sa Bormla ma taħtax xejn. Wieħed jgħidilna pereżempju il-ħoss ta' saqaj in-nies għax kienet silenzjuża, ġifieri ma kienx hemm ċaċċrar, kienet għadha ħa ngħidilkom wara l-gwerra kienet hawn atmosfera verament reliġjuża. Ħafna Maltin ħassew l-44 il-liskanzajna bis-saħħa tal-Madonna u t-talb li kienu jsiru l-Madonna u l-Alla naturalment, skansajna minn gwerra qalila mill-invażjoni u ċertu żmien anke mill-ġuħ. Intom smajtu bil-konvoj ta' Santa Marija. Jiena bħala tifel dak iż-żmien kellna r-razzjoni, imma kieku mhux għax ommi u n-nanna kienu jirrinunzjaw għar-razzjoni, kieku jiena u ħija. Konna bil-ġuħ il-ġurnata kollha. Għax il-biċċa ħobża sek, tajjeb tkun qed tikber, konna mmorru fl-għalieqi u niklu l-ħaxix. Ġifier li mażel. Ma nafx inti tifhem x'inhu tas-silla. Tajjeb, qaxxu li mażel tas-silla nitlu f'xi għalqa biex taqta' l-ġuħ. Ġifieri għaddejna il-gwerra Malta għaddejna minn ħafna affarijiet u anki żmien tal-bombi, ix-shelters. Fl-44 Malta bdiet tħossha ħirġa
minn dit-tbatija, jirġa' mill-gwerra nisimgħu x'inhu jiġri fl-Ewropa. Tajjeb, u nirringrazzjaw l-Alla li m'għaddejniex mill-invażjoni u l-kontra-invażjoni bħalma għaddew ħafna mill-pajjiżi tal-Ewropa. Allora dal-pellegrinaġġ ma kienx imbagħad tal-Bormliżi biss, jiġifieri l-eku li kien jasal anki għandna Għawdex kien li Malta u Għawdex kollha ipparteċipat b'xi mod għal din l-idea illi r-refugjata il-Madonna l-Vara u t-titular li kien hemm bil-Kirkar issa ġej allura Bormla u kien hemm anki dawn mbagħad ir-rakkonti ta' kif kienet u x'kwantità kbira ta' nies kien hawn. Mbagħad ir-rakkonti x'ġara pereżempju meta l-Madonna waslet ħdejn is-Sa ta' San Pawl. Dak il-minkeb. X'dimostrazzjoni kbira kien hemm anki min-nies tal-Isla. Tajjeb, jiġifieri dik kienet ħaġa switchat nazzjonali. U l-rakkonti li kienu ġejjin Għawdex għandna xellinna l-immaġinazzjoni. Jiena għamilt ħafna żmien naħseb u nimmaġina kif kienet ix-xena tal-Vara u t-titular għaddejjim dan nies kollha dal-gelb u l-kbir ta' nies minn Birkirkara sa Bormla ma tata xejn. Dan nistgħu nirrakkonta. X'tiftakar mill-1969 fil-oqra 25 sena mill-pellegrinaġġ? Niftakar li Bormla kien hawn festi kbar u jiena mort il-Knisja diversi drabi, ġifieri kemm ġol l-Knisja u kemm barra kien hawn festi u għax allura kienu n-nies li ftit qabel ħadu parti. Tajjeb, illum biex issib xi ħadd illi mexa fl-44 dak xejn diffiċli għax kollha xjuħ. Imma dak iż-żmien fid-69 kien għataw kwantità kbira ta' nies li għadu parti u anki nies li bdew jibku meta jiftakru u semmu meta waslu f'post u meta waslu f'post ieħor. Ġifieri jiena eku qed ngħid għax ma kontx fiha, imma niftakar dak iż-żmien kulħadd jirrakkonta. Għalina dik qed event kbir kif nġibu lura daw il-Madonna l-istatwa ġifieri u it-titular li terġa' it-titular billi jokkupa ħafna arja meta timmaġinaħ ġej fuq dan nies kollha iktar jimpressjonak kważi iktar mill-istatwa. L-istatwa narawha barra dejjem ġifieri kull sena. Tajjeb, da l-idea li taraħ barra kienet xi ħaġa li tixhel l-immaġinazzjoni għat-titular. Issa baqa' jiġi il-pellegrinaġġ baqa' event kbir għall-Bormla. Kulħadd jiftakar dal-event. Dana 69 issa. Mbagħad nafu li tiftakar sewwa l-1994 li bħala Bormliż kont tokkupaw ukoll il-kariga ta' President tar-Repubblika ta' Malta. Allura din hija xi ħaġa unika. U kbira, għalija kienet emozzjoni kbira. Jiena kont inħossni kważi mhux privileġġjat u fl-istess ħin umiljat għax kont ngħid jiena x'għamilt biex ħaqni dal-pjaċir kbir li jiena llum President għaw qed nara dil-festa. Għax għalina insomma Bormla m'hemmx għalfejn ngħidu. Il-konċezzjoni għax ħaġa superlattiva. U allura kont inħossni kważi umli quddiem dil-ħaġa ngħid jien għax soqli dal-mertu dal-lum. Tajjeb. Imma b'da kollu aħna kull sena nidru rinnovaw għal-ħaġa. Jiena niftakar fin-1994 bħala persuni distinti kontu tqajtu kollha fuq San Pawl
fejn kappa ta' San Paul u mexxejtu l-pellegrinaġġ. Bħala ripetizzjoni tal-pellegrinaġġ konna ntqajna fuq ħanilek fej. Qabel tibda t-triq l-isfel, ġifieri tħares lej tarsna. Minn fuq it-tarsna. Minn hemm intqajna. Dari hemmhekk kien hemm xed twila biex in-nies tistken mix-xita. Mbagħad qalgħuha għad hemm xi parti tarħam. Morru hemm għad hemm l-irħam. Hemmhekk konna ntqajna u nżilna naturalment il-proċessjoni sal-Knisja. Sewwa. Ma billi kont President dak iż-żmien allura kelli ma kellix spazju kbir madwar għal kienet, il-folla kienet tippressa jiġifieri. Bidak kollu kien hemm xi assistenti l-ewwel jiġi ta' parsi iżommu n-nies milli jabduni, ma kien hemm folla kbira. U għadni hekk għadni kważi jaqbadni biki. Għax kienet emozjoni kbira. Tajjeb. Nirringrazzjaw ħafna tal-ħin li offrejtilna u nawguraw lek li sena ddieħla wkoll tkun mara biex ingawdu dan l-avveniment storiku. Nitlob l-Alla. Dejjem. Fideh. Eżatt. Fideh, għax ta' 85 jien ma nistax nippretendi xejn.